Din is-sena l-kaċċa fir-rebbiegħa tiftaħ biss għas-summiena. Is-summiena hija għasfur li huwa totalment differenti minn kull għasfur ieħor li jkun qed ipassi f'dan iż-żmien tas-sena. U għasfur li bħala d-daqs tiegħu qisu diġiġa żgħira madwar 15 ċentimetru u anke l-kulur tiegħu huwa kannelli. Huwa differenti ħafna mill-gamiema li ħatkun protetta f'dan iż-żmien tas-sena u li l-isparar fuqha huwa kompletament illegali. Il-gamiema l-għamla tagħha hija qisha ħamiema, il-kulur tagħha huwa fil-gris, filwaqt li għandha ftit roża fuq is-sider tagħha u abjad fuq oħra. Is-summiena għasfur li ma tantx naraw ħax ipassi matul il-lejl, u mbagħad meta jasal f'pajjiżna imur feliq bħal di u joqgħod jistaħba jew jiekol. Il-gamiema totalment differenti, tasal lejn pajjiżna kmieni filgħodu, fi qtajjat żgħar jew anke waħdiet u taraha tittir b'mod veloċi minn siġra l-oħra anke fil-widien. Fil-fatt huwa faċli ħafna tinnota jekk qed isir kaċċa fuq is-summien jew kaċċa l-asafar protetti bħal gamiema. Allura jekk tara kaċċaturi li għad fil-kampanja miexi, x'aktarx qed jikkaċċja s-summiena. Imma jekk tara qiegħed f'dura, speċjalment dawk għoljin, allura x'aktarx qed jimmira għal asafar li huma protetti. U inti għandek id-dritt li anke ċempel il-pulizija u tagħmel ir-rapport. Il-kaċċa fuq is-summien huwa partikolari ħafna, jsir differenti minn kaċċa oħra. Għaliex? Għaliex is-summiena tħobb it-tir fil-baxx u għaldaqstant il-kaċċatur normalment ikollu il-kelb tal-kaċċa miegħu iħobb idur u jgerrex is-summien biex itir, waqt li jtir jisparalu. Issa, jekk inti ħatara kaċċatur f'dura bħalija ta' hawnhekk bil-qiegħda jħares il fuq, jew inkella kaċċatur fuq torri minn dawk illi kollhom dura fuq torri, il-probabilità kbira huwa li dan mhux qed jikkaċċa s-summien, meta jikkaċċa jew għall-gamiem jew għal tajra protetta. U għandek tirrapportah. Il-kaċċa fuq is-summiena ssir f'postijiet bħal dawn fejn għandek eliqi u fejn ħafna drabi jinstema' wkoll lajta ta' dan l-asfur. Forsi ħafna minnkom smajtu din lajta fil-kampanja li tkun għaddejja kontinwament. Dan normalment isir permezz ta' apparat elettroniku bħalma huwa dan, electronic caller, illi l-użu tagħhom huwa kompletament illegali biex jattira dawn l-asafar. L-unika mod legali kif jista' jiġi attirat is-summien huwa permezz ta' summien ħaj li jkun qiegħed fil-gaġeġ fil-postijiet bħal dawn. Peress li l-kaċċa fuq il-gamiema mhux tkun permessa li tattira l-gamiem fil-postijiet tal-kaċċa huwa legali. Dan isir permezz ta' diversi decoys jew inkella anke tajr li jkun ħaj u jkun qiegħed pożizzjonat f'gaġeġ jew f'uvi fil-kampanja.